85 student ingħataw il-warrant biex ikunu jistgħu jibdew jipprattikaw il-professjoni tagħhom bħala psikosoċjologi. Fil-fatt, fl-aħħar jiem ingħataw 40 warrant lil counselors u 45 warrant oħra lill-istudenti li temmew b'suċċess il-kors universitarju tal-psikoterapija. Dawn iċ-ċeremonji ta' gradwazzjoni saru f'żewġ okkażjonijiet differenti, b'dawn il-warrant jiġu ppreżentati mill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Il-Ministru Falzon esprima messaġġ waħdieni fiż-żewġ ċerimonji ta' gradwazzjoni u enfasizza l-importanza li flimkien ikomplu jaħdmu jilqgħu realtajiet soċjali ġodda li jeħtieġu direzzjoni, empatija u fuq kollox għajnuna mifruxa fuq tul ta' żmien. U dan huwa Ministeru li nemmnu fid-diversi professjonisti illi jaħdmu, professjonisti li ġejjin minn professjonijiet differenti, nemmnu li hemm bżonn ta' dawn in-nies u aħna dejjem konna hemm u dejjem ħanibqgħu hemmhekk biex naraw li jkollna l-aqwa professjonisti possibbli biex jagħtu s-sehem tagħhom fil-qasam soċjali ta' pajjiżna. Sa dan it-tant, għall-ewwel darba ingħataw 20 ċertifikat lil counseling supervisors biex jkomplu jissaħħaħ il-livell ta' terapija offruta. Din it-tip ta' supervizjoni hi forma ta' sapportu gwida għal counselors u tiżgura li x-xogħol kollu jsir fi prattiċi etiċi u jinkoraġġixxi tkabbir professjonali u aktar ħiliet fix-xogħol. Fl-istess waqt, 45 psikoterapista ingħataw warrant biex bekk jkomplu jsaħħu din il-professjoni. B'kollox, issem 383 psikoterapista li qegħdin jipprattikaw din il-professjoni f'pajjiżna.